Matul il-lejl li għadda twaħħal mejn tal-ilma ġdid li jissupplixxi l-ilma fin-naħa ta' isfel ta' pajjiżna, dan bilan li jsolvi l-inkonvenjent lil dawk li joqogħdu minħa żabbar il-ġewwa li fl-aħħar snin ġarbu diversi problemi bis-servizz tal-ilma. Ix-xogħol kollu sar mill-ħaddiema tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Richard Bilokka qal li dan ix-xogħol li beda 3 filgħaxija u tlesta l-4 filgħodu kien jinvolvi ġimgħa xogħol madankollu permezz ta' tim ta' 15 il-ħaddiem tlesta 50 sigħat. Issa, dawn it-taqidiet kien hemm waħda minnhom saret fuq mejnijiet li huma 9 metru u wisejn, ġifieri daw jgħaddi ammont kbir ta' ilma għal dik żona kollha ġifieri ngħidu l-Kottonera, Ħażabbar, il-Kalkara, x-Xajra, il-Fgura u anke l-Industrial Estate ta' Bulebel. Din iż-żona llum kienet tieħu minn mejn wieħed ġej mill-Qrendi. Issa llum din għandha żewġ mejnijiet ġej mill-Qrendi, ġifieri jekk jiena jkolli ħsara fuq wieħed inkun nistantija minn mejn ieħor. Eżempju fis-sajf li għadda għal ħabta ta' wissu kellna problema kbira fejn kien hemm ħsara li kienet diffiċli ħafna biex insibuha u kellna nies li damu bejn 3 ijiem u anke 6 ijiem mingħajr ilma. Is-Sur Bilokka qal li fl-aħħar snin kien hemm tuħ tas-servizz tal-ilma li ma kienx aċċettabbli u għalhekk il-korporazzjoni rat kif tirranġa s-sitwazzjoni. Saru wkoll 4 taqidiet żgħar oħra fejn inbidel equipment antik bħal valvi, bħal equipment li jirregola l-pressa tal-ilma biex bekk in-nies jingħataw servizz aħjar u l-korporazzjoni jkollha iktar kontroll meta jkun hemm ħsarat. Fil-lejl ta' bejn it-3 u l-4 żar dawn ix-xogħlijiet il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi fejn qal. Issa bekk id-naħa t'isfel ta' Malta illi ftit żmien ieħor illi se jkollhom inqas inkonvenjent fejn jaħtluq tuħ tal-ilma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.